Tnieda programm ta' żvilupp artistiku immexxi mill-Kunsill Malti għall-Arti li se jinkludi 4 skemi b'investiment dirett ta' 800,000 euro, immirati biex ikambru l-iżvilupp ta' talent artistiku u komunitarju kemm għal pjattaformi lokali kif ukoll internazzjonali. L-4 skemi jinkludu proġetti għal riċerka u l-innovazzjoni, skambju internazzjonali tal-kultura, il-Project Support Scheme u Kultura TV. Lan ta' din l-iskema huwa li tinkoraġixxi livelli ta' riskju kreattiv u esperimentazzjoni, dan fil-waqt li tappoġġja proġetti ta' kwalità kif ukoll tidentifika il-talent lokali. L-iskema tappoġġja wkoll it-traduzzjoni ta' letteratura oriġinali Maltija għal kwalunkwe lingwa oħra bħal films, dokumentarji, drammi, animazzjoni, libretti u video art. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħadd filgħodu, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega li din l-iskema hija fattur importanti fl-iżvilupp tas-settur kulturali u dak kreattiv, għaldaqstant dawn l-iskemi se jkunu qed jilqu diversi artisti ġodda. Iva aħna bħala Arts Council għandna fondi votati biex namministrawhom u ngħinu l-artisti bihom skont diversi prioritajiet. Illum qed niffikaw fuq priorità waħda minn 5 li hija dik tal-iżvilupp tat-talent tal-artisti tagħna. L-artisti għandhom talent kbir u rridu nkomplu li dan it-talent jiġi żviluppat id fit mal-komunitajiet tagħna. Preżenti kien hemm ukoll id-direttura l-fondi u l-istrateġija fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Marjan Kawki fejn tennit kif din l-iskema hija ffukata speċifikament għal Maltin li għandhom iktar minn 18-il sena biex jippromovu x-xogħlijiet tal-arti u l-produzzjonijiet kulturali tagħhom barra minn xtutna. Dina ovvjament taqa' taħt l-aġenda tal-internazzjonalizzazzjoni fejn artisti u kreattivi u gruppi u entitajiet f'dan is-settur propju jkollhom prodott li jkun xieraq biex jiġi esportat u anki jidħlu f'networking mal-kumplament tad-dinja. Id-dinja hija kbira għalhekk għandhom bżonn għajnuna u aħna nofru dan it-tip ta' għajnuna. Għal aktar informazzjoni tista' żżur is-sit web tal-Kunsill Malti għall-Arti iċċempel fuq 2334 7230 jew tibgħat email fuq fundinfo@artscouncil.mt.